Sky News, Rai u Euronews. Dawn huma wħud mill-midja internazzjonali li rrapportaw bi prominenza u b'mod pożittiv id-deċiżjoni tal-Gvern li jagħti €1,000,000 lil min iressaq informazzjoni valida dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Kien l-għada tad-delitt li l-Prim Ministru qal li kien qiegħed jikkunsidra li ngħata reward lil min iressaq informazzjoni valida. Iżda kien is-Sibt li ttieħdet id-deċiżjoni b'mod uffiċjali. F'temp ta' ftit sigħat xterdet mal-erba' tirjieħ id-deċiżjoni li ħall-Prim Ministru Joseph Muscat li min jgħin biex issolva l-każ jingħata €1,000,000. Il-ġurnal prominenti Taljan La Stampa ikkummenta li dan ir-reward juri li l-każ qed jittieħed bis-serjetà li jistħoqlu u li l-Prim Ministru qed jagħmel l-almu tiegħu biex il-ħati jew ħatja jinqabdu mill-aktar fis possibbli. Intant, is-sit Euronews tkellem dwar ir-reward u kwota lill gvern meta fi stqarrija ntqal li hemm bżonn jittieħdu miżuri estremi biex issir ġustizzja. Fi Sky News ingħad kif għall-Prim Ministru Joseph Muscat dan il-qtil wieħed ta' importanza straordinarja, dan waqt li ddeskrivew ir-reward bħala mossa mingħajr preċedent. Barra minn hekk, ir-Rai fl-Italja jirrapporta kif il-Prim Ministru kommess li jasal l-verità fosthom b'dan ir-reward. Dawn il-kummenti jmorru id fit ma' dak li qal il-President tal-Parlament Ewropew Antonio Tajani li faħħar il-mod kif qed jiġi trattat il-każ waqt li esprima l-fiduċja tiegħu fl-istituzzjonijiet Maltin.